ċifri maħruġa mill-NSO għas-sena akademika 2017-2018 juru li minn fost l-istudenti kollha li kienu qed isegwu kors fil-livell terzjarju, kważi terz kienu qed jagħmlu masters jew kors ekwivalenti għal masters. In-nisa jibqgħu predominanti fil-livell ta' università, filwaqt illi 46% ta' dawk kollha li kienu qed jistudjaw fil-livell terzjarju għandhom bejn 20 u 24 sena. Huwa ċar li anke fl-università l-popolazzjoni ta' barranin qed tkompli tikber u issa qabżet sew l-1500 ruħ. 685 ġej minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea filwaqt li 938 ġej minn pajjiżi oħrajn. F'dan ir-rigward l-akbar ammont ta' studenti kienu Ingliżi, Libjani, Taljani u Indjani. Fejn jidħlu l-aktar korsijiet popolari, dejjem referenza l-istampa kif kienet sentejn ilu, jibqgħu fuq quddiem il-korsijiet tal-liġi u tan-negozju. Warahom is-saħħa, l-arti u l-humanities. Jonqos fil-popolarità il-kors tal-ICT filwaqt li l-kors tal-inġinerija jiġi fil-5 post. L-inqas korsijiet popolari fost l-istudenti huma dawk relatati mal-agrikoltura u l-veterinarji. Interessanti il-fatt li fil-livell terzjarju aktar minn 1200 student kienu għawċin filwaqt li bħala pajjiż l-istudenti kienu mqasma kważi b'mod bilanċjat mid-diversi żoni ta' Malta. Skont l-istatistika tal-NSO fil-livell ta' Sixth Form kien hemm aktar minn 10,400 student. Dawk f'korsijiet vokazzjonali kienu jammontaw għal ftit aktar minn nofs l-istudenti postsekondarji.